Ma kien jonqosna xejn. Kont għani u f'saħħti. Kont nammar f'dar sabiħa, mibnija li waħedha fuq il-ġemp tal-olja. Illum intkom issejħula villa. Min fuq il-parapettu setaħ kont tista' titpaxxa. Bdera tal-belt mifruxa taħtek. Madwarha kien hemm ġonna b'siġar ta' żebbuġ u dwieli. Kella għaddejja u ħaddiema pjegati miegħi u kont qisni sultan żgħir. X'rid aktar? Kelli pożizzjoni għolja fil-ħajja, kont miġġub mill-awtoritajiet Romani u kienu kuntenti ħafna bija. Kont qed indaħlilhom flus kemm kienu jistennew u qatt ħadd minnhom ma gerger minni. Bħala l-kap tal-Pubblikani jien kont responsabbli mill-Pubblikani l-oħra. Rid nara li dawn idaħlu taxxi kemm kien mistenni minnhom. Ngħiduha, dawn sħabi bħali ma kienux tasubhom f'ħalqhom u mhux biss daqshekk kienu jiġbru, imma b'kolb kemm iħaxnu bwiethom sewwa. X'rid aktar? Ikolli ngħid li rrid ħafna aktar. Dak kollu li kelli ma seħlux imli lil vojt kbir li kien hemm f'ħajti. Ħaġa li kienet kidni ħafna kienet l-istmerrija li kellhom nies il-lut stess. Għalija u għal sħabi tat-taxxa. Min kull triq li ngħaddi ma narax li fħar sikra u tgergir u kultant ukoll xi botta bleħenoli biex nismagħha. Għalihom jien sħabi konna qatta ġadbini. Għax għandkom tkunu tafu li ġens tagħna iqis lilu nnifsu bħala ġens magħżul, il-werriet tal-weda. Kull poplu ieħor u inferjuri għalih. Issa li l-ġens ludi l-aktar poplu ħieres irrid ibaxxi rasu għal ħakkiem pagan fartu stess u jħallas it-taxxi biex iżomm li dan il-ħakkiem. Din il-lut ma jistgħux iġerħuha. Allura lilna l-Pubblikani li aħna impjegati mal-ħakkiem barrani u qed naqduh mill-koxxa jarawna xjaten u ngħiduha għandhom raġun tafux. Għax aħna kollha jdejna jibsa magħhom u tal-lira nitolbu 10. U terġa' billi lilna jarawna nistannew minn fuq darhom, allura jiżolawna bħala nies mill-art. Bħal nies bil-pesta. Ma niċħadx li din l-istampa hija vera. U dan kien li qed joħloq dan il-vojt f'qalbi. Kelli kollox u fl-istess ħin kont nieqes mill-aktar ħaġa importanti. Ma kellix rispett ta' niesi, kont ġagbin u kont naf li ma kontx mixi sew mal-mulej. Kont ilni snin sħaħ f'din il-qagħda, kont ħabat fuq li tħabat biex il-ħaq fejn il-ħaq. Bil-makakkerija ta' moħħi tal-ludi li jien, kont sirt il-kap tal-Pubblikani. U kif tista' tobsor, meta tidħol f'ċertu ċirku vizzjuż, mhux lakemm tinqala minnu, mhux lakemm traġa' kollox lura. B'dar ħsieb f'ħajti kienet qabdet rankatura l-isfel li ħadd ma seta' jwaqqaf ili u jgħin inqabbad triq tas-sewwa kien qed jifnini. Imma bħal raġġ sabiħ ta' dawl li jfit fjum iswed ta' maltemp fil-qiraħ ta' Jannar, hekk leħraġ ta' tama f'ħajti. Għadda minn għala widnejja li kien hemm mugħallem mill-Galilea li kien qed jgħallem ma' Iżrael kollu. Kien ifejjaq il-morda, jagħti d-dawl lill-omja, jgħid li hu l-mubawtalla u fuq kollox li lilna l-Pubblikani kien iġerraħna. Smajt ukoll li saħansitra kien għażel wieħed minna biex ikun wieħed mit-tnax tal-qalba tiegħu. Tgħid li ma jinqanix. Għall-inqas ħalli niftaħ qalbi miegħu. Jum fost l-oħrajn, kif kont fuq is-setaħ ta' dari, stajt ninnota folla kbira ta' nies fit-toroq tal-belt. Malaj sejjaħ tfajjel għaddej u battu sal-belt biex jitkixxifli x'kienet jiġri. Meta ġie lura għarrafni li l-Mugħallem Ġesu ġie f'beltna. Emnuni, ma stajtx naħbi l-ferħ ta' dik l-aħbar. Bdejt niġri minn kamra l-oħra, tfajt mantel fuqi u rħejtilha lejn il-belt. F'kemm inni ngħidlek ilħaqt l-abitat. Kull fejn titfa' ħarstek ma tarax ħlief nies iħaffu lejn il-misraħ tal-belt fejn kien hemm l-Mugħallem ta' Nażaret. Bosta kienu qed iġorru jew iwieżnu xi morda biex hu imisshom u jfejjaqhom. Kif wasalt fil-misraħ skantajt. Dawk il-mijiet ta' nies u b'dana kollu iskiet kbir li kien isaltan. Għajnejn kulħadd kienu msamrin fuqu. U kien ħakem il-folla. Stajt
nara nisa u rġiel bajnhom ileqqu bidmuh. U x'kien qed jgħidilhom speċjali? Kien qed jirrakkonta storja sempliċi dwar mara li kellha 10 drakmi u din tilfet waħda. Marret titlob lil ġirien biex jgħinuha tfittixa, imma għalkemm qalbet kollox ta' taħt fuq baqgħet ma sabitix. Imma hi ma qatax qalba, xelet il-lampa, kinset u fl-aħħar sabita. Allura rat warant il-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għax sibt il-munita li kont lift. Mbagħad għadda storja oħra. Raj li kollu mitnaġa. Tinti li flu waħda x'jagħmel? Jaħalli d-99 u jmur isib il-mitlufa u meta jsiba jarfaħħa fuq spalleħ u kollu ferħan jgħid li sħabu ifirħu miegħi għax sibt in-naġa l-mitlufa. Ħassejtu qed jitkellem fuqi. Jien kont mitluf. Kont bejjed mill-muleg. Tgħid kien qed jistedinni. Tgħid kellu li f'moħħu. Sadattant riġlejja bdew inemlu u l-muskoli jgronċjaw. Kont il-ħin kollu nola fuq il-ponot ta' subajja. Jien ma fini xejn. U minħabba l-folla ma stajx nimħu. Kliemu sabiħ kattar fija x-xewqa li nara wiċċu mill-viċin. Iva, ħlift li nara li Nazzaren u wiċċ imwiċċ. Domt ħafna hemm nisimgħu u nittanta naraħ. Madwar in-nies ħarsu lejja bl-ikra. Ġieli qbadthom itsersku fuqi ma n-nies taħdejhom. Ma kinux qed jieħdu gost jarawni hemm, imma jien ma rridx nagħti kasom. Fl-aħħar ir-rasta żdiedet. Smajthom jgħidu li l-mallem kien ħireġ mill-belt. Imma jien irid narrah, mill-viċin irid inkellmu. X'għamilt? Ħaffift u qbadt triq il-barra mill-belt qablu. Kif ħallejt il-bini, sibt siġra mal-modija u tlajt fuqha. Hekk aħjar, minn hawn nara żgur. Wara ftit deret il-folla ġejja. Iva, bdejt narah, dik il-libsa bajda tan-newr u l-mantar fuq rasu jaqa' fuq spalleħ. Issa iva, stajt nara aħjar ma aktar ma joqrob. Imma meta wasa ħdejja u waqaf. Ħares il fuq lejja u qalli: "Zakkew, inżel. Illum irid niġi għandek." Emnuni, ma rridx nemmen lil widnejja. Ħafif bħal tifel ta' 10 snin, inżilt u mxejt miegħu sadari. Warajna l-folla, uħud minnhom jitkażaw li l-mallem kien se jidħol għand il-kap tal-Pubblikani. Kif dħalna, amart li jġibu ikel lill-mistieden speċjali. Waqt l-ikla staqsini x'derli mill-istejjer li kien jirrakkonta fil-misraħ. U żied jgħidli li aktar ikun hemm ferħ fis-sema għal midneb wieħed li jikkonverti milli għal 99 li m'għandhomx bżonn l-indiema. U tkellimna fit-tul, imlieni bit-tama ta' ġejjieni aħjar. Meta dawk il-mumenti sbieħ waslu fit-tmiemhom u li mallem ħareġ biex ikompli triqtu, sibna li l-qija barra kienet saħnet ġmiela. Bdew jgħajtu kontrija u jgħajruni u jaħduha kontra li mallem li daħal jiekol ma' pubblika midneb. Hawnhekk ħassejt li għandi nitkellem u niddefendi lil Nazzareni. Ħuti, għandkom raġun. Jien Pubblikan. Xogħli jidher ikraħ u hekk tassew f'għajnejkom. Imġibti f'da x-xogħol titfani l-isfel minħabba li jien dejjem fittixt l-interessi tiegħi iktar milli l-interessi tagħkom. Imma ħuti għadruni u aħfruli. Illum jien Zakkew il-Pubblikan jien bniedem ġdid. Zakkew u dik in-naġa ir-raj ma rifittex u meta saba refaħħa fuq spalleħ. Illum il-mulej Ġesu mesni u fejjaqni. L-aħwa li l-minsraq se modlu lura għal 4 darbiet u se nagħti nofs ġidi lill-foqra. Dini l-kelma fuq irġuliti. Millum il-qoddim ma rridx inħares lura. Illum ġil ħelsien lil din id-dar. Għax hu wkoll bin Abram. Għax bin il-bniedem ġi jfittex dak li kien mitluf. Dawn kienu l-aħħar kelmiet ta' Ġesu qabel ma ħallini. Minn dik iż-żjara għaddew bosta snin, imma kienet żjara li laqqatni ma' Ġesu, is-Salvatur. Kienet żjara li tatni twelid minn ġdid.